Le grazzi sensuq. Dan hu l-messaġġ ta' kampanja sabiex titqajjem kuxjenza li x-xorb u s-sewqan ma jmorrux flimkien. Diversi entitajiet, aġenziji u għaqdiet mhux governattivi ingħaqdu sabiex jitwassal il-messaġġ li l-konsum tal-alkoħol u s-sewqan jista' jkollhom konsegwenzi serji u saħansitra fatali. Il-tabib Paula Vassallo, direttur tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mart, qalet li matul din is-sena mietu 16 persuna f'inċidenti ta' traffiku għal raġunijiet varji. Iżda inċidenti anke jekk mhux fatali li kien fihom element ta' konsum ta' xorb huma kollha inċidenti evitabbli. Meta wieħed ikun id-dar u wieħed joħroġ u tisma' xi ħadd eżatt u wieħed mhux ħajaffettwa daqshekk. Però lan ta' din il-kampanja li laqqas wieħed mandu juhu wieħed jekk ħajsuq, għax nafu li l-effett tal-alkohol jista' jaffett bniedem differenti u mhux billi tisma' xi ħadd jgħidlek u li ma jaffettwalix, però jaffettwalek xorta reazzjoni tiegħek li inti ma tkunx konċentrat 100% fuq it-toroq importanti li wieħed kemm għalih, kemm għall-familjari, kemm nies kollha li jkunu qed jużaw it-toroq li wieħed jekk ħajsuq ma jixrobx. No thanks, I'm driving. Pier Vella mill-Kunsill għas-Sigurtà fit-toroq qal li l-konsum tal-alkoħol u fattur wieħed biss li jwassal għall-inċidenti, speċjalment matul dawn iż-żminijiet. Fatturi oħra huma l-veloċità eċċessiva, oġġetti li aljenaw is-sewwieq bħal telefons ċellulari, lejja u sewqan taħt l-effett ta' droga. Bid-droga Pier Vella fisser mhux biss konsum ta' drogi illegali imma anke l-konsum ta' ċertu mediċinali li jkollhom effett fuq l-attenzjoni u l-ħin ta' reazzjoni ta' sewwieq. Il-tabib Alex Aquilina, direttur ta' ċentru ta' trasfużjoni tad-dem, qal li persuni li jkunu involuti f'inċidenti ta' traffiku jistgħu jiġu bżonn mal-20 jew 30 borza dem. Anki hu appella biex ma jibqgħux isiru inċidenti minħabba l-konsum tal-alkoħol li huma evitabbli. Dan għaliex dawn il-persuni mhux biss jipperikolaw lilhom infushom u lil ħaddieħor li nserta fi triqthom, iżda wkoll lil persuni innoċenti li jkollhom bżonn operazzjoni u ma tistax issir minħabba nuqqas ta' dem. Operazzjoni mhix evitabbli. Tqala mhix affarijiet evitabbli, imma inċident imħabba l-alkohol ċertament huwa evitabbli. Ġifieri iva għal-ħajja tiegħek ta' dak li jkun, għal-ħajja tal-maħbubin tiegħek, għal-ħajja ta' min innoċentament qasbis tafu jista' jkun involut, u anka imma għal dawk il-pazjenti li għandhom bżonn id-dem li inti dak id-dem imħabba ir-responsabilità qed jintuża fuqek biex isalvalek ħajtek ukoll. Jappoġġjaw din il-kampanja ukoll il-Korp tal-Pulizija, id-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Star Mater Dei, Touring Club Malta u l-Aġenzija Setqa.